Il-programm uffiċjali tal-Festa Nazzjonali tal-Indipendenza beda apparata mill-Forzi Armati ta' Malta tul triq ir-Repubblika sa Misraħ San Ġwan fejn ingħata s-salut nazzjonali lill-Aġent Prim Ministru Owen Bonnici u lill-President Miriam Spiteri de Bono li ispezzjonat il-Gwardja tal-Unur. Fil-Konkatedral ta' San Ġwan, l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi iċċelebra il-pontifikal statali li għalih attendow il-President Miriam Spiteri de Bono, l-Aġent Prim Ministru Owen Bonnici u l-Kap tal-Oppożizzjoni Alex Borch. Fl-omelija, Monsinjur Gallia Kurmi qal li l-indipendenza ifrotta viżjoni, sagrifiċċji u perseveranza ta' dawk li ġew qabilna. Żied li l-indipendenza titlob kontabilità, integrità, erf u ġustizzja. Qal li m'għandna qatt ninsew li l-korruzzjoni teqret il-ġustizzja, il-ħassil ta' flus iħeġġeġ il-kriminalità, l-isfruttament ta' dajfin jaffeċ lill-innoċenti, l-abbuż tal-poter jitradixxi l-fiduċja, il-qerda tal-ambjent tkasbar il-ħolqien u l-pjaga ta' drogi tkisser il-familji u tjassar ġenerazzjonijiet sħaħ. L-indipendenza vera ma titkejjix biss bil-bnadar, bil-parati, bil-diskorsi politiċi. Titkejjel bil-fibra etika tas-soċjetà tagħna. Li nqisu kull persuna jimini bid-dinjità tagħha, li l-foqra ikunu protetti, li l-ġustizzja sseħħ anki meta tkun inkonvenjenti. L-indipendenza għandha dimensjoni politika u etika u biss meta t-tnejn jiġu onorati li nistgħu nkunu bdejna notfa quddiem Alla u l-istorja. Monsinjur Gallia Kurmi qal li l-indipendenza vera tagħna tintwera fost l-oħrajn minn kif il-pajjiż jamministra l-ġid, it-tmexxija ekonomika u lil min fil-fatt il-pajjiż ikun qed jaqdi. Saħaq li l-indipendenza sejħilna biex inkunu dejjem immexxija minn etika konsistenti favur il-ħajja li tfisser li niddefendu nħarsu l-ħajja umana f'kull stadju, kundizzjoni u persuna. Qal li l-protezzjoni tal-ħajja m'għandix tkun frott ta' konvenjenza imma ta' konvinzjoni. M'għandix tkun dipendenti fuq il-kunsens popolari għax qal anke ħajja umana waħda hija prezzjuża. Wara l-pontifikal tqedu bukketti tal-fjuri mill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fuq il-Monument tal-Indipendenza fil-Florjana li hu xogħol l-iskultur John Bonnici u li kien ġie inawgurat fl-1989 wara nħaraq salut ta' 21 tir mill-Forzi Armati ta' Malta.